Il-pulizija arrestat mara ta' 40 sena u raġel ta' 44 sena fuq allegat ser ta' bastijiet u oġġetti oħra mill-bajjiet f'Birżebbuġa. Dan sar wara investigazzjonijiet konġunti bejn il-Pulizija tal-Assa ta' Birżebbuġa u l-Pulizija tal-Komunità. Kienet il-Pulizija tal-Komunità li rċiviet informazzjoni dwar dan is-ser waqt ir-rondi li qed isiru ta' spiss fl-inħawi tal-Bajja is-Sabiħa. Dan wassal biex l-arrest isir f'qasir żmien. Intant minn diversi tfittxijiet li saru mill-pulizija, inkluż fir-residenza ta' sospettati, insabu diversi oġġetti li kienu ġew rapportati misruqa minn fuq il-bajjiet f'Birżebbuġa f'dawn l-aħħar ġimgħat. Fosthom numru ta' mobiles, diversi kartieri, nuċċalijiet, portable speakers u dokumenti personali ta' terzi persuni. Iż-żewġ persuni qed jinżammu taħt arrest fil-lokab tal-Pulizija fil-Furjana, fil-waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.